Bon Joan, anda que té dos matins de tard. Ejjek se tagħmel ukoll ħa tikdem minn fuq ġejt inti tiekol huwa taf għax inżommu biex ma naqlax inkrut nanġlu għax kif titlaq int ma tiġi oħra. Ġuħanċ, kif għom dal-ħodu? Tajjeb, ħanoħlaġ barra, ħanaħla l-asfura. Taħjar, ta, għaddonu ma nafsa dal-ħodu. Illek maħmur naqra safaj marju, ġuħanċ. Iħassa kini hu gosti paċ-paċ mijak fil-fornem. Ma nafx fiqet nara kantx. Ek, donnok intlaqt. Mhux tajjeb ta, mhux tajjeb għalina, tagħmel hekk. Almenu, insomma, almenu wara, illum qatt ma dawk il-pjanti hemm barra. Almenu jiġik sibijiet. Barra ta' ħalli naqlib lek waqgħod kull fil-bitħa l-kwiet. Issa jakun ta' xi ksaħlek. Ħallek mill-asfura toqgħod tilek ma' l-asfura ha sejjaw. Għal-menu itlaq strefti, tanċ. U li minn xalfej tibqaw. Mur, sa' mandiċ il-neħi, mur.
Kemm jgħaddi żmien u xan. Niftakra qisu l-bira toħodhom dar-ritratti. Merkurit. Għadda żmien. Ma bżax, toqgħod taħseb daħsibijiet issa. Veru, ħajjitna ma kienx daqshekk faċli. Ma kienna lil xulxin. U għandna l-frott ukoll. Għandna tifel li għandu mara u familja li tħobbu. Ekkurit. Però ħafna drabi nħarsu wisnet tazza vojta. U ma narawx il-ħajjeġ b'baqra tina. Rranna xulxin rrid. Nħobbu kanċ. Anki jenrid. Peter, Peter, kif inti qalbi? Jintajt, ma. Missirek fejnu, Peter? Permezz ta' memorja tiegħek ma. Għada jisbaħ jum ġdid għad-dinja tembarra. Imma għad-dinja tiegħek, il-ħajja tibqa' ddur sakemm jieqaf l-arloġġ. Bonġu għandek it-te, dux ma tinżel.